Il-kumpanija Caravan f'isem il-familja Stano Navarra mhux se tkun tista' tirreġistra numru ta' artijiet fin-nadur fis-sema wara li l-Gvern permezz ta' avviż legali rrevoka reġistrazzjoni ta' artijiet fuq medda kbira ta' art fin-nadur. Żvelat dan il-Gazzetta Malta Today kif spjegat li numru ta' snin ilu l-familja Stano Navarra li għad trid tipprova kif dawn l-artijiet huma tagħha flimkien mal-eks maġistrat Dennis Montebello u l-avukat Carmel Gallia ħallsu lill-Arċidjoċesi ta' Malta 200,000 euro biex din titlaq il-kontroll minn fuq il-Fondazzjoni Abbazija di Sant'Antonio Delli Navarra. B'dan il-ftehim mal-Arċidjoċesi, il-kontroll tal-fondazzjoni ġie fidejn il-kumpanija Caravan. Issa li l-Arċidjoċesi maċċ għandha kontroll ta' medda ta' art fawdex, persuni li jgħixu fuq l-art in kwistjoni u bdiewa fost oħrajn jinsabu f'riskju li jitilfu art li l-om jgħixu fuqha jew jaħdmuha. B'intervent mill-Gvern issa l-istess kumpanija li tikkontrolla l-abbazija ma tistax tirreġistra dawn l-artijiet f'isima. Dan l-avviż legali xorta jista' jiġi kontestat mill-istess familja fil-Qrati Maltin. Ftit tal-ġimgħat ilu numru ta' persuni marru jipprotestaw quddiem il-Kurja tal-Arċisqof u talbuh jirtira deċiżjoni li jirrinunzja kontroll fuq artijiet fawdex li jistgħu jiġu żviluppati u li jħalli familji b'ta' fuqhom senduqhom.